Issuktat il-kumpilazzjoni tal-provi fil-konfront ta' Carmelo Ċantar, akkużat bil-qtil doppju ta' Anthony Agius u Dennis Mifsud fejn matul is-seduta ix-xhud prinċipali kien l-espert mediku tal-qorti, il-professur Mario Scerri, illi spjega fid-dettall il-ġrieħi li sofrew il-vittmi. Scerri rakkonta kif kien ġimsejjaħ fil-limiti ta' kunċizzjoni fil-Baħrija fejn wetta eżami preliminari fuq il-katavri qabel ma kompla b'assessjar forensiku aktar id-dettaljat waqt l-awtopsja. Fir-rigward ta' Anthony Agius l-awtopsja żvelat li dan intlaqat minn 3 tiri fil-pulmun, fl-istonku u fin-naħa tal-onq Agius miet minħabba żvinat intern estensiv. Dwar Dennis Mifsud Scerri spjega li dan sofra tir wieħed fir-ras fin-naħa tal-lemin tat-tempju illi laqad direttament il-moħħ u kkawża mewt immedjata. Huwa ppreżenta r-rapport forensiku tiegħu lill-investigaturi u konferma li fl-istess ġurnata kien ukoll eżamina lill-akkużat fil-kwartieri tal-Pulizija l-Furjana fejn sab illi Ċantar kien koerenti fir-risposti tiegħu u tajjeb biex jiġi interrogat, iżdordna li jingħata sorveljanza kostanti minħabba r-riskju potenzjali għalih innifsu. L-Ispettur Lajden Żammejt xehed ukoll dwar l-involviment tiegħu fl-operazzjoni u spjega kif u uffiċjal mid-Dipartiment tas-CID rċevew informazzjoni dwar sparatura fatali f'żona żolata fil-limiti tar-Rabat u marru mill-ewwel fil-post biex jikkoordinaw l-investigazzjoni. Żammejt spjega li dakinhar tkellem mal-partner ta' dak iż-żmien tal-akkużat Agnes Mifsud illi qalet li Ċantar kien telaq mid-dar b'shotgun. Hija qalet ukoll irċiviet telefonata tiegħu fejn qalli laqtiltomlok in-naċ tiegħek. Żammejt irrakkonta kif Ċantar ma ridx jgħid fejn qiegħed u saħansitra qarraq lill-pulizija billi qalilhom li kien viċin Birzebbuġa. Eventwalment l-investigaturi marru fis-supermarket Pama fil-Mosta fejn ġie arrestat u marraf bid-drittijiet tiegħu. Fl-interrogazzjoni, l-ispettur irrimarka wkoll li l-akkużat esprima l-intenzjoni li jagħmel ħsara lilu nnifsu darbtejn. Il-kawża ġiet aġġornata għat-22 ta' Jannar.